Ma'kom il-koll. Eżis ħut illum biex burina hawnhekk madwar l-artal niċċelebraw l-Quddisa tal-Ħadd biex niltaqgħu ma' Ġesu. Illum il-Knisja tagħmel ukoll il-ġurnata tal-karità għalhekk il-ġabra li ssir illum tmur kollha għall-karità. Il-liturġija tal-kelma tkellimna dwar l-aħar taż-żminijiet li nsabu fl-aħar tas-sena wkoll tas-sena liturġika. Is-sena liturġika hija differenti minn dik ċivili. Is-sena liturġika tispiċċa l-Ħadd li ġej bil-festa ta' Kristu Re. Bad nibdew is-sena l-ġdida liturġika billi nippreparaw għall-avvent għall-milied. Għalhekk bi preparazzjoni għal din l-Ewkaristija ejjew nirrikonoxxu ħtijietna, nitolbu maħfra tan-nuqqasijiet tagħna biex niltaqgħu ma' Ġesu fil-kelma tiegħu u fl-Ewkaristija kif jixra. L-Qudisa tal-lum ser tkun sufraġġ għar Raymond Buttigieg. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-sieb, bil-kliem u bil-għamil u bil-ħallejt dmirijieti ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna l-ħtijiet tagħna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għola tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek fl-ogħla Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbuk mulej Alla tagħna, għatina li dejjem inġarbu l-ferħ tar-rabta tagħna miegħek, għax ilena sħiħa u bla tmiem jinsabu fil-li dejjem naqdu lilek li minnek jiġina kull ġid. Dan kollu nitolbulek permezz ta' ibnek Ġesu Kristu Siedna li Alla miegħek jgħix u jsalta fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. F'dak iż-żmien il-poplu tiegħek kien ħeles. Qari mill-ktieb tal-profeta Danjel. F'dak iż-żmien iqum Mikiel, il-prinċep il-kbir, dak li jgħid fuq uljiet il-poplu tiegħek. Imbagħad jiġi żmien ta' għawġ li qatt ma jkun der ieħor bħalu minn mindu ġens kien ġens sa dak iż-żmien. Imma jkun żmien li fih il-poplu tiegħek jinħeles, daw kollha li jkunu nstabu miktuba fil-ktieb. U ħafna minn dawk li huma rieqda fit-trab tal-art jistempħu min għall-ħajja ta' dejjem u min għall-lajb u l-istmerrija għal dejjem. Il-bniedem bil-għaqal ikollhom fuqhom dija bħal dik tas-sema u dawk li jkunu waslu l-ħafna fis-sewwa jkunu jiddu bħal kwiekeb għal dejjem ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej, rodu ħar lill-Alla. Sar misponsorjali ngħidu flimkien ħarisni o Alla għax fik jien nisken. Ngħidu flimkien ħarisni o Alla għax fik jien nisken. Mulej, inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi. Inti żżomm f'idejk xortija, iżżomm il-mulej dejjem qudiemi. Għax bih fl-elementi qatt ma nitħarrek ngħidu flimkien ħarisni o Alla għax fik jien nisken. Hekk tifraħ qalbi u titenna ruħi u ġismi wkoll jistrieħ fil-kwiet. Għax int ma titlaqnix fl-imwiet, ma tħallix il-maħbub tiegħek jara l-qabar, ngħidu flimkien ħarisni o Alla x'fik jien nisken. Int tallimni triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek. Hemm l-għaxqa għal dejjem fl-emintek ngħidu flimkien ħarisni o Alla x'fik jien nisken. It-tieni qari. Kristu għamel perfetti għal dejjem lil dawk li huwa jqaddes. Qari mill-ittra lil-Lut. Kull qassies ieħor imur kuljum biex jaqdi l-ministerju tiegħu
u joffri u jerġa' joffri l-istess sagrifiċċju bla ma jistgħu qatt ineħħu d-nubiet. Imma Kristu wara li offra sagrifiċċju wieħed għad-nubiet għad għal dejjem fuq in-naħa tal-lemin ta' Alla fejn qiegħed jistenna sa mal-edowwa tiegħu jitqiegħdu mirfes taħt riġlejh. Għax hu b'offerta waħda għamel perfetti għal dejjem lil dawk li huwa jqaddes. Issa fejn hemm il-maħfra tad-nubiet ma hemmx għalfejn issir aktar l-offerta għad-nubiet. Il-kelma tal-mulej roddu ħar lil Alla. Kjoġobkom nqumu bil-wieqfa l-Evanġelu. Isru u tolbu l-ħin kollu biex tkunu tifilħu tgħaddu minn kull m'għandu jiġri u tieqfu quddiem bejn il-bniedem. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu wara jiem ta' dwejja kbar ix-xemx tiddallam, il-qamar jitlef id-dija tiegħu, il-kwiekeb jibdew jaqgħu mis-sema u l-qawwiet ta' smewiet jitqalbu. Imbagħad jaraw li l-bniedem ġej fi sħab qawwa kbira u bi glorja. U imbagħad jibgħat l-anġli biex jiġbor flimkien il-maħturin tiegħu mill-erba' tirjieħat minn tarf l-art sa tarf is-sema. Mis-siġra tat-tejn tgħallmu din il-parabola meta l-ferra tagħha tirtab u tarmi l-weraq intom tintebħu li s-sajf fil-qrib. Hekk ukoll meta taraw dan jiġri kunu għafu li hu fil-qrib, fil-bieb. Tassew ngħidilkom li ma jgħaddix dan in-nisel qabel ma jiġri dan kollu. Is-sema u l-art jgħaddu, imma kliemi ma jgħaddix. Dwar dak il-jum u s-sija ħadd ma jaf meta se jaslu. Anqas l-anġli fis-sema u anqas liben ħadd li fil-missier. Il-kelma tal-mulej tal-im tal-Evanġelu nitnazzu minn nabietna. Il-liturġija tal-kelma tal-lum jiena tbeżżani ftit xi noqgħod naqra, tbeżżani f'liema sens. Ġesu qed ikellemna fuq l-aħħar tad-dinja. Sa l-aħħar tad-dinja x'inhi? L-aħħar taż-żminijiet. Ħafna tkellmu fuq dil ħaġa. Fosthom Ġesu. Imma Ġesu żied xi ħaġa oħra. Żied u qal kollox jgħaddi ta' id-dinja, imma kliemi ma jgħaddix, u aħna danna fuq. X'inhu l-iskop ta' Ġesu? Għaliex Ġesu qed ikellemna? U għaliex Ġesu kemm il-darba kellem l-apostli fuq il-mewt tiegħu? U l-apostli jagħmlu bħalna, bħalma nagħmel jien u tagħmlu intom, aħna nibżgħu mill-mewt, u għandna raġun nibżgħu mill-mewt. U għalhekk ħadd ma jieħu pjaċir jitkellem fuqha. Fil-fatt meta Ġesu kellemu fuq il-mewt tiegħu, bdew jitkellmu u jaraw minnu l-ewwel u minnu l-aħħar, baqgħu marbutejn mal-affarijiet tad-dinja. Issa x'inhi l-aħħar tad-dinja għalina? L-aħħar tad-dinja hija meta jien niltaqa' m'Alla. Ħalli ma nodux naħsbu li Ġesu qed jitkellem fl-aħħar taż-żminijiet nistgħu nkunu hawn nistgħu ma nkunux hawn, però l-aħħar tad-dinja għalija hija l-laqgħa tiegħi ma' Alla. U Ġesu tant iħobbna, għax minn hawn iridu nifhmu x'qal x'għamil dad-diskors Ġesu, tant iħobbna illi jridna nkunu preparati, għedtilkom qegħdin fl-aħħar tas-sena liturġika u l-Knisja tippreżentana dan id-diskors mill-Vanġelu ta' San Mark dwar kemm għandna nkunu preparati. Il-ħajja tagħna tafu aktar minni fraġli. Dan qed ngħidu f'muni ta' tifhmux mhux biex imbeżżan jista' bil-mewt, imma l-mewt hija l-iktar ħaġa reali illi la jiena u ħadd ma jista' jevitaw. Ħadd. Nista' mmur għada jiena għand it-tabib jgħid li għandna l-inkwiet. Jew nista' mmur norġan barra, mmur bil-karozza li d-dar, ikolli accident, ma nafux meta jgħidilna ċar Ġesu.
Però Ġesu jgħidilna jien nixtieqkom tkunu preparati għax il-mewt mhijiex it-tmiem. U Ġesu qed jirriferi għal ħajja tagħna personali ta' aħna mill-ħajja tagħna ngħaddu minn ħafna nkwiet, intom talmuni iktar. U fil-ħajja tagħna ngħaddu nofs il-ħajja tagħna nippruvaw nżommu l-kwiekeb li ma jaqgħux, nippruvaw nżommu l-qamar li ma jaqgħax, nippruvaw inħallu x-xemx tkompli tiddi fil-ħajja tagħna meta qed nissiltu mal-problemi tal-ħajja tagħna ta' kuljum, problemi ta' xogħol, problemi ta' familja, problemi finanzjarji. U dan huwa li qed jirriferi għalih Ġesu. Jasal mument fil-ħajja tiegħek li laqqas bix-xjenza kollha, laqqas bit-tobba kollha ma tista' tagħmel xejn. Imma dak il-mument Ġesu jagħmlilna differenza. Ifirħu jgħidilna għax jiena ġej b'rigal akbar għalikom. Aħna nintrabtu ħafna mal-ħajja tad-dinja għax aħna għandna dan il-ġisem materjali. Il-mewt mhijiex it-tmiem imma l-bidu ta' ħajja ġdida dan li qed jgħidilna Ġesu. Issa dejn diffiċli biex nemmnuha, anki jien nibża minnha però meta toqgħod taħseb ftit u hawnhekk it-tieni punt. Il-ġenna il-laqgħa tagħna ma' Alla tibda minn din id-dinja. Ħanġibilkom eżempju. Jekk jien sejjer għall-interview u n-nies ma nafhomx u ħajeżaminawni fuq xi ħaġa, jien immur imwerwer għax nies ma nafhomx, qatt ma ltqajt magħhom, ma nafx ħajsaqsuni. Jekk jiena f'ħajti li Ġesu qatt ma ltqajt miegħu sewwa, jekk jiena f'ħajti il-Ġesu żammejtu biss għall-quddiesa tal-ħadd, mbagħad għext kif ridt, jien ħammur għal dan l-interview ta' Ġesu tal-aħħar ta' ħajti ma nafux u nibża. Ġifieri, Ġesu qed jgħidilna kunu għafuni minn din id-dinja, kunu ħbieb miegħi minn din id-dinja, għejxu l-ħajja tagħkom tansara minn din id-dinja. Għax minn hemm jiddependi l-laqgħa tiegħi li ħatiġri bil-fors tista' tkun l-ikbar bniedem li hawn fid-dinja sa l-iżgħar bniedem li hawn fid-dinja. San George prega lis-soċi tal-mużew kien jieħdu miċ-ċimiterju. U tara dak kien avukat, dak kien notar, dak kien bidwi, kulħadd l-istess. U d-dimalla kulħadd l-istess. L-aħħar eżami, dan mhux biex nbeżżakom bil-mewt, tifhmunix ħażej. Għax Ġesu laqqas irid ibbeżżana bil-mewt. Ġesu rid jgħidilna li l-laqgħa tagħna miegħu fl-aħħar ta' żminijiet li hija fit-tmiem ta' ħajti jiddependi kif għext il-ħajja llum. Jien nibża mill-mewt għax ma naħsibx nagħmel biżżejjed tajjeb, imma din il-punt li jgħidilna Ġesu. Ġesu jgħidilna il-fidi ma tikkonsistix int x'għamilt Fader Vinsalija, jien nista' nippriedka, nista' nagħmel qudies, nista' nqarar, qatt ma ħankun għamilt biżżejjed biex impatti għall-imħabba l-ħabni Alla bija. Qatt. Issa Ġesu wara kemm ma jridniex nintilfu, u mhux ħandawinkom ħanieqafha. Tant iħobbna illi bagħat il-libnu imut għalina biex aħna ngħixu. Ġifi taħsbux li Alla xin immutu ħajjieħu pjaċir jibatna l-infern ta' aqqas iridna mmorru l-infern, tant ma jridniex li bat il-libnu biex imut għalina. Immaġinaw missier li jibat il-libnu biex imut għal xi ħadd imbagħad x'in jiġi biex isalvaħ ma jisalvaħx. Ma tagħmilx sens. Ġifieri Alla jridna insalvaw. Ħalaqna għalih u aħna nsibu l-paċi biss fih. U dan li qed jgħidilna Ġesu ħanieqafgħu. Dan il-Vanġelu tal-lum Ġesu jrid iġibna konxi. Qumu mir-raqqa, ejjew inqumu mir-raqda tagħna. Nippruvaw ngħixu sewwa. L-ġenna tibda minn din-dinja. L-infern jista' jibda minn din-dinja u nies fid-dinja jgħixu f'infern. Għax ma jgħixux l-imħabba. Il-laqgħa tiegħi ma' Alla meta nibda nixjieħ u nasal lejn il-qrib tal-mewt li kulħadd trid jagħmilha kal-bombin jislifna l-omor. Il-ferħ tiegħi u l-laqgħa tiegħu miegħu tkun skont kif għext, kemm sirt nafu f'ħajti. Jiena persuna li nafa sewwa ma niddejjaqx imur nintaqa' magħha. Jiena persuna li nħobba ma niddejjaqx niltaqa' magħha. Jiena persuna li dejjem irrispettajta u ma tħaqx bija ma niddejjaqx niltaqa' magħha. Ma jekk jiena li dik il-persuna tħaq bija, gdibt, mext sewwa, iva l-mewt beżżana mbagħad. Għalkemm Allu ħanin u tafu l-istorja tal-ħallil it-tajjeb u jaħfir anke fl-aħħar minut. Imma nagħmlu kuraġġ u din ma nħallux beżżana ta' il-mewt. Il-mewt hija l-bidu ta' ħajja ġdida.
kieku jiena nixtieq nemmen aktar din jiena hija l-laqgħa tiegħi ma' dak li nħabbejt umri kollu. Immaġinaw tkun ilek ħajtek kollha titkellem ma' Ġesu. Wasal il-mument li tiltaqa' miegħu u tagħanqu miegħek. Għalhekk nitolbu li Ġesu jtina din il-grazzja tal-lum li l-ħajja li ngħixu twassalna għal dan il-mument li jrid jasal ta' kulħadd biex dan il-mument ma nafux meta biex dan il-mument ikun il-laqgħa tagħna mal-maħbub tagħna bħalma ta' għarus jiltaqa' ma' għarusa tiegħu ma jkunx jistenna l-mument li jiltaqa' magħha. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Sa nqumu bil-wieqfa biex flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. Mlej wieħed Ġesu Kristu, eben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox, niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u għall-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem, salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn belwiet skont il-kotba mqazza u tal-assema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben u li meqjum u mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti u fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-luwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Ħuti il-mulej Ġesu ġej biex jiġborna flimkien u jdaħħalna ant il-Missier tul din l-istennija ejjew nresqu t-talb tagħna sabiex inħejju ruħna għal meta jsejħilna. Tolbu għall-Knisja biex tkun għalina gwida u għallima li tressaqna ant Kristu nitolbu. Nitolbu għall-mexxejja tal-ġnus sabiex jaħdmu biex itaffu il-faqar fid-dinja nitolbu. Nitolbu għalina l-koll sabiex nitalmu permezz tat-talb u l-emejjel tajba niftħu qalbna l-Kristu nitolbu. Minn dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu birek nitolbuk mulej bil-paċi tiegħek lill-familji tagħna u għati kull għajnuna meħtieġa lill-morda u lil dawk kollha li jduru bihom nitolbu. U Alla l-talb tagħna u għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek sabiex jenna nagħmlu l-ġid lil xulxejn sa ma sseħħ id-dera tiegħek. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Imire quinto lea, aliu misir
itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li s-sakrifiċċju li sejrin noffru l-kobor tiegħek jaqlalna l-grazzja li nkunu fidili lejk u jiksbilna l-frott tal-ħena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Mulej ma'kom, nerfaw lubna l-fuq, nizzu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej missier għaddejsa Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr, għax bid-dem ta' ibnek u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu erġa' ġbart miegħek lil uliedek li jidnub kien xerret u biet minnek u int Alla wieħed fi 3 persuni bil-qawwa tiegħek għadthom f'poplu li huwa l-Knisja tiegħek il-ġisem ta' Kristu. it-tempju tal-Ispiritu Santu għad tifħir tal-erf tiegħek bla qis. Għalhekk nissieħbu mal-tajja tal-anġli u f'ver kbir infaħruk intennulek u ngħidu għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewiet. Għaddejs tas-sewint mulej inti lajn t-qdusija, għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jirnata biex mirajħibati ħajl ħobs radlek il-ħajr pirek qasam tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u kullu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi, reġerat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, x'dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra ġoġbuk tilqana quddiemek biex naqduk. U miċċu kontana nitolbu l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha tagħna, illum mod partikolari niftakru Fruħ Raymond Butiġiċ li għaleh qegħdin nofru din il-qudiesa. Nitolbuk mulej iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għameli magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew, f'dan iż-żmien ta' stennija, f'dan iż-żmien li qed nistennew il-Ġesu biex niltaqgħu miegħu għall-aħħar darba, ejjew nitolbu t-talba li għallimna u stess u ngħidu flimkien
missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk ukoll fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħal ma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek nħallilkom islim, natikom islim tiegħek, la tħarisx lejn ħtijietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għad jaslimu l-għaqda li trid fija, li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan huwa l-ħaruf talla. Dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu ħarisna ħajja. Leonardo
nirringrazzjaw il-Ġesu li jinsab fil-qalb tagħna u nitolbuh jagħtina l-kuraġġ illi ngħixu nsiru nafuh matul ħajjitna biex meta jasal iż-żmien iltaqgħu miegħu b'fer kbir. Nitolbu. Ħadna mulej id-don tas-sakramenti mqaddes bl-umiltà kollha nitolbuk biex dan is-sakrifiċċju li jibnek ordnalna nagħmluh b'tifkira tiegħu ikun jiswielna biex nikbru fl-imħabba bi Kristu Siedna. Għandna xi avviżi importanti, ċelebrazzjoni ta' Kristu Re matul din il-ġimgħa ser isiru diversi ċelebrazzjonijiet li bihom nagħlqu s-sena liturġika sena li tmexxina wara Kristu. Il-ħamis ċelebrazzjoni għat-tfal minn Years Forza 6, fl-4 ta' filgħaxija fil-Knisja tax-Xewkija. Il-ġimgħa ċelebrazzjoni fuq it-suntir ta' Pinu għall-adolescenti minn Form 2 sa Form 5 fit-8 ta' filgħaxija. Is-sibt mixja għaż-żgħażagħ minn 18 sena l fuq tibda mit-8 ta' filgħaxija mill-kunċizzjoni tal-qala s-santwarju għas-santwarju ta' Pinu. Fil-mixja ser jieħdu sem ukoll l-Isqof Anton Tewma. Il-ħadd ċelebrazzjoni fuq it-suntir tas-santwarju ta' Pinu għal kulħadd li tibda fl-4 ta' filgħaxija. Matul dawn iċ-ċelebrazzjonijiet fis-santwarju ta' Pinu ser ikun hawn espost għal qima tagħna ir-relikwa ta' Beatu Carlo Acutis li għadha kemm waslet fostna minn Assisi. Minħabba dawn iċ-ċirkustanzi l-qudiesa ta' nhar il-ħadd filgħaxija ser tkun fil-5:30 u mhux fil-5. Fit-tmiem il-qudiesa r-relikwa ta' Carlo Acutis titlaq lejn Malta fejn ser tinżamm għand il-Patrijiet Franġiskani tal-Ħarmru. U l-aħħar avviż lotja tad-demm inħeġġu lil min u f'saħħtu sabiex nhar it-3 16 ta' Novembru imur jagħti d-demm li huwa tant bżonn mit-8 ta' filgħodu sas-sija ta' nofsinhar fil-Berġa tax-Xewkija. Tinsewx tieħdu magħkom il-karta tal-identità. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Fisem il-mulej morru fil-paċi ta' Kristu. Skużawni, ma tantx nifhem f'dawn l-affarijiet jinta.